Huma ftit aktar minn 370,000 il-persuni bid-dritt li jivvutaw f'Malta fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali, Joseph Camilleri, spjega li dawn jinkludu ċittadini tal-Unjoni Ewropea li joqogħdu Malta u applikaw biex jivvutaw hawnhekk. Għandek 15,000, ftit iktar minn 15,000 li huma barranin huma residenti tal-Unjoni Ewropea li qed jgħixu f'Malta u li jażlu li jivvutaw għal kandidati Maltin. Mill-banda l-oħra, is-Sur Camilleri qal li hemm aktar minn 2000 Malti li jgħixu f'xi wieħed mis-26 stat ieħor tal-Unjoni Ewropea li ddeċidew li jivvutaw f'dak il-pajjiż. Qal li bl-istess mod l-għażla tagħhom hija mill-lista tal-kandidati li qed jikkontestaw fil-pajjiż fejn ser jivvutaw. Numerużi aktar huma l-Ewropej li jistgħu jivvutaw għal kunsilli lokali bejn għax f'dan il-każ residenti minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea m'għandhomx għalfejn japplikaw għal vot u anke għaliex dan id-dritt jingħata lil ċittadini mir-Renju Unit. Flimkien dawn jammontaw għal madwar 100,000 mill-457,000 votant irreġistrat fl-elezzjoni għal kunsilli lokali. Il-maġġoranza tad-dokumenti tal-votazzjoni tqassmu diġà mill-uffiċjali tal-Pulizija illi daru ir-residenzi bib. B'din il-fażi għalqet 77% tal-voti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tqassmu. Għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tqassmu anqas 65% billi kif spjegat diġà l-att ta' votanti huwa akbar. Din is-sena il-Kummissjoni Elettorali warbet ir-reġistri u tat lill-Pulizija tagħmir elettroniku biex fuq l-pubbliku jiffirma bħala konferma li rċieva d-dokument tal-vot. Il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali qal li b'mod ġenerali jista' jgħid li din is-sistema laħqet lan tagħha. Iktar ħaġa importanti fis-sistema kienet li l-Kummissjoni kollha f'idejha informazzjoni real time ta' kif qed isiru fejn qed isir tqassim, kif qed isiru hekk hux miexi x-xogħol tajjeb u fejn ikun hemm problemi nippruvaw nindirizzawhom. Sal-ħadd 2 ta' Ġunju f'nofsinhar il-voti jistgħu jinġabru personalment minn qasas tal-Pulizija jew mill-uffiċċji tal-Kunsilli Lokali skont kif avżat għal kull lokalità. Biex jingħata d-dokument tal-vot, il-Pulizija titlob lill-persuna turi l-karta tal-identità. Sa dan it-tant qiegħed ikun irreġistrat interess sostanzjali minn votanti biex jivvutaw ġimgħa qabel għaliex fihom il-votazzjoni ser ikunu msefrin jew jafu li ser ikunu rikoverati fi sptar. Is-Sur Camilleri qal li sal-lum 6,500 persuna għamlu d-dikjarazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali biex minħabba dawn ir-raġunijiet jieħdu sehem votazzjoni bikrija fl-ewwel ta' Ġunju.